Il-faqar realtà li qed tkun indirizzata. Fl-aħħar 3 snin, in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqas bi kważi 5%. Da fl-istess waqt li n-numru ta' persuni meqjusa bħala materjalment imċaħda naqas madwar 21%. L-aħħar statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'Settembru uriet kif pajjiżna 5,000 persuna ħarġu mir-riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Mill-istess statistika spikka l-fatt li r-riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali fost dawk taħt 18-il sena naqas għal 28% li jfisser tnaqqis ta' kważi 3,000 persuna minn żmien amministrazzjoni preċedenti. Riżultat pożittiv ieħor huwa dak irreġistrat fost il-familji taħt l-età tal-pensjoni e kif kien hemm ukoll titjib fir-riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali f'din il-faxxa tas-soċjetà. L-istatistika uffiċjali indikat ukoll li fl-ewwel sentejn ta' din l-amministrazzjoni id-dħul disponibbli ta' familja medja tjieb b'2,500 li jfisser żieda ta' 25% miż-żieda osservata fl-aħħar sentejn. F'pajjiżna lek it-trend ta' żieda fil-faqar, esklużjoni soċjali u deprivazzjoni ġiet stabilita jew imnaqsa b'kuntrarju għal dak li ġara fl-Unjoni Ewropea u fiż-żona euro fejn ir-rati baqgħu tilgħin. U ma' diversi raġunijiet li qed iservu ta' eruq biex jinbet il-faqar, fost dawn insemmu nuqqas edukazzjoni, ta' impjiegi u addizzjoni lejn il-benefiċċji soċjali. Iżda x'qed isir biex pajjiżna jiżgura soċjetà u ekonomija ġusta u inklusiva għal kulħadd, qed isir biżżejjed iċ-ċentri LEAP kif qed jikkontribwixxu f'din l-isfida. Dan u aktar se nkunu qed niddiskutuh issa waqt One News Breakfast.